Ta' 100 sena Aldo Vella għadu jiftakar l-episodji ta' ħajtu fl-akbar dettall. Aldo Vella, iben il-pittur famus Malti Gianni Vella, għala 100 sena. U f'intervista fid-dar fil-mosta fejn jgħix ma' bintu, irrakuntalna ftit mill-episodji ta' ħajtu. Fostom dwar meta fit-tmeninijiet u d-disajnijiet għamel aktar minn 20 sena jevanġelizza. U probabbli Aldo u wieħed mill-ftit Maltin illi qatt iltaqgħu tkellem ma' Madre Teresa. Spiss, ma' Teresa, jien kif ġejtu għaw intkom? X'edin ta' għandek it-tfal? Fl-20 sena li dam jevanġelizza ma' Martu, Aldo żar ruxma ta' postijiet mill-Indja sa Sri Lanka sal-Pakistan. 20 sena ta' avventura imma fl-istess ħin ta' biża' wkoll. U nidħlu hemmhekk bħala turisti aħna, għax jekk tinqabba qed tevanġelizza, jarrestawk l-Indja. Ma bħajt qed tiġuaw. Daqam għadilhom għax konna mistiedni biex għand il-familji fin, dejjem biddu residenza. Aldo, illi twilet fl-1917 u li llum għandu 9 titfal u 66 neputi u pro-neputi, joħod naftit aktar lura fi żmien meta kien iltaqa' mal-mara tiegħu grazzi għall-festi tal-Karnival, illi kemm hu kif ukoll martu kienu jipparteċipaw fihom. U nagħmlu dawn it-tlettin. U dejjem naħdu l-ewwel konna, għax il-papa jagħmlilna l-kostum, tifhem. U din il-mara tiegħi. Kiet waħda minnu kubazzjoni, waħda minn daw it-tfajlik. Aldo twilet sentejn qabel is-7 ġunju tal-1919 u fil-fatt Mr. Aldo muħat ħlif il-pittur famus Malti Gianni Vella u li penġa din il-pittura storika tal-Assembleja illi minna bdew l-avvenimenti tas-7 ġunju. Il-7 ġunju? Ejo tija, open ġiħadi? U, kien prezenti jien, veru? Mela, għur, kien prezenti jien, Serafin Vella kienu hemm. Il-bot mill-memorji antiki ta' tfulitu fostom meta kien xtara karozza bi 30 liri Maltin, Aldo jkellimna wkoll dwar id-dieqa li jħoss illum il-ġurnata. Li mhux kuntentizza, restlessness, dik bir dispjaċini, għaliex kulħadd qed jitifittex u ma jafx irid. U llum dak li jgħu, kulħadd aljenat mingħajr ġudittu ta' ħadd. Xejmudnub il-lum, mux bħal dari, konna wizzi, il-lum veru, t-ixtara, meġi l-kolħad. Għaxku ħat jajenat, fuq il-flus, fuq il-ħajja. Aldo, li għalilna li jħobbu jemmen ħafna fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, għalilna wkoll li b'din l-intervista jista' jwassal messaġġ. Xej ma jsir, għax għajf ġejtu għaw, jominjum, minn xej. Kif ġejtu għaw? Għalli ġejtu għaw? Ento, għalija. Lejjem maġistrat minn xejn. Xejn ma jsir xejn. U ta' 100 sena, Aldo jibqa' pożittiv u ottimist dwar il-ħajja. Every day, as long this day last, keep encouraging one another. Pjempu inti, sawa, għandek problema, korraċ, mnej hobbok.